Delegazzjoni Maltija mmexxija mis-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Endi Ellul telet l-Irlanda bħala parti minn żjara ta' konsultazzjoni. Matula ġew diskussi l-aqwa prattiċi dwar it-titjib fil-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja privata, fosthom tfassil ta' politiki bħal right to disconnect u remote working. Punt kruċjali għal din iż-żjara kienet l-iskambju ta' informazzjoni bejn Malta u l-Irlanda. Fil-fatt id-delegazzjoni Maltija qasmet informazzjoni u punti importanti u dak kollu li ħadem il-Gvern għal miscarriage leave f'Malta. Il-mudell tal-miscarriage leave kien diskuss mal-membru parlamentari Emer Curry kif ukoll mar-rappreżentanti mill-Ministeru għall-Intrapriża, it-Turiżmu u x-xogħol. U ntlabda din l-informazzjoni għax huwa modell uniku fid-dinja, però min-naħa tagħna mbagħad bħala parti mir-riforma nazzjonali li bdejna dwar il-work-life balance ġejna hawnhekk biex ningħataw informazzjoni wkoll dwar il-linji gwida li għandhom dwar ir-remote working u r-right to disconnect peress li l-Irlanda kienet wieħed mill-ftit pajjiżi li introduċew dawn is-sistemi. Il-ħidma dwar it-titjib fil-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja privata f'pajjiżna skattat fl-aħħar jiem bit-tnedija ta' riforma nazzjonali. Waqt li qiegħed hawn ġewwa l-Irlanda ġejt informat ukoll illi dwar il-work-life balance reform li ħabbarna ġewwa pajjiżna f'inqas minn 7 ijiem diġà kellna 450 sottomissjoni. Matul iż-żjara ltaqgħu wkoll mal-Ministru għall-Protezzjoni Soċjali Dara Callery. We had a very positive meeting, and I know the delegation had positive meetings with colleagues in government, in the Department of Employment and other bodies. It's very important. We're both countries that pursue good work-life balance. Tem li huwa kruċjali li ż-żewġ pajjiżi jibqgħu jaħdmu flimkien u li tkompli tissaħħaħ ir-relazzjoni bejn Malta u l-Irlanda.